It-tlieta filgħodu tħabbret il-mewt tal-eks Ministru Nazzjonalista Michael Refalo fl-età ta' 78 sena. Huwa twieled f'Taslima u kien miżżewweġ lil Blanche Smith. Flimkien kellhom 4 tfal, tifel u 3 bniet. Michael Refalo kien elett tal-ewwel darba f'isem il-Partit Nazzjonalista fl-1971 u baqa' jiġi elett sal-1998. Huwa serva fil-Parlament kemm bħala Ministru għall-Ġustizzja u l-Kultura kif ukoll bħala Ministru għat-Turiżmu u l-Kultura. Ħadna l-kummenti tal-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella li jiftakar tajjeb lil Michael Refalo fil-Parlament. Jidher li kien politiku li jagħmel x-xogħol tiegħu għamlu tajjeb. Ovvjament, ħafna okkażjonijiet fejn ħabba li qegħdin fuq ġefna ħadd differenti tal-qasam politiku ma konniex naqblu, hemm korrett u li tiftakar nies bħal dawn li jkunu għaddew mill-żmien kollu fil-politika u jitilqu b'impressjoni tajba ġifieri u jħallu imx tajba ħafna warahom. Fi stqarrija l-Gvern wassal il-kondoljanzi lill-familja tal-eks Ministru Michael Refalo u wera l-apprezzament tiegħu għal kontribut illi Refalo ta' permezz ta' ħidmitu. Il-Gvern qal li pajjiżna tilef personaġġ politiku li ħalla impatt fuq l-istorja l-aktar permezz tal-ħidma tiegħu sabiex pajjiżna jikseb l-indipendenza. Il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista wkoll sellmu l-memorja tal-eks Ministru Michael Refalo u fakru l-ħidma tiegħu fil-Parlament.